L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch Ratings ikkonfermat mill-ġdid ir-rating ta' A+ bi prospetti stabbli għall-ekonomija ta' pajjiżna. Fir-rapport mill-esperti indipendenti ta' Fitch innutaw kif is-sena l-oħra l-ekonomija Maltija kibret brata b'saħħitha ta' 5.6% b'dan fisser li kienet darba u nofs akbar minn dak previst mill-istess Fitch f'Settembru li għadda. Intqal ukoll li tkabbir ekonomiku Malti huwa aktar b'saħħtu minn dak irreġistrat fiż-żona euro li kien tkabbir minimu ta' 0.4%. L-esperti internazzjonali u li ma jħarsu lej wiċħat bassru l-ekonomija ta' pajjiżna se tibqa' tikber brata tajba ta' madwar 4% fis-sentej li ġejjin. Fitch qalet ukoll li r-rata ta' qatt mistennija tibqa' anqas minn dak li kellu pajjiżna qabel il-pandemija. Dan ir-rapport tal-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali jinnota wkoll l-intervent tal-Gvern biex inaqqas li tal-ħajja filwaqt li fakru li l-Gvern għadu qed jinvesti ammont sostanzjali biex iżomm il-prezz tal-elettriku, fuel u gas stabbli. L-esperti internazzjonali semmu wkoll l-effett tal-inizjattiva Stabilta. Din l-iskema ddaħlet fis-seħħ mill-bidu affar li għadda li fiha aktar minn 400 prodott bi prezz stabbli wara ftehim bejn il-Gvern mal-importaturi u ma tal-ħwienet. L-esperti innutaw li l-effetti ta' din l-inizjattiva waslu għal tnaqqis fir-rata l-inflazzjoni tal-oġġetti tal-ikel fi frar, bekk huma qed ibassru li l-oli tal-ħajja se jibqa' taħt 3% din is-sena u jersaq lejn 2% fis-snin ta' wara. Il-Fitch innota wkoll kif minkejja s-sostenn fiskali qawwi li jagħti il-Gvern, id-deficit se jkompli jonqos dan filwaqt li l-piż tad-dejn se jibqa' taħt is-60% tal-ġid nazzjonali. L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu innutat ukoll f'dan ir-rapport l-effettività u r-riformi li jagħmel il-Gvern fis-Saltna dritt. Brabta ma' din l-aħbar pożittiva għall-ekonomija ta' pajjiżna f'kitba fuq il-medja soċjali il-Prim Ministru Robert Abela innota kif Fitch tatna A+ bl-inflazzjoni nieżla grazzi għas-sussidju tal-Gvern fil-prezzijiet ta' enerġija, il-fuels u bl-inizjattiva Stabilta. Dr. Abela sostna li qed nagħmlu lil pajjiżna aktar b'saħħtu.